F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tajba minn ftit oħra ser jibda prime time il-lejla. Il-lejla ser nospita lil Defni Gatt, żeffina u koreografa. Lil Defni rajnija fuq il-palk tal-ikbar spettakli li għandna f'Malta u mhux f'Malta biss. Defni meta kienet tfal ma kontx tara tisfen, anzi kont tara tilab il-futbol tad-dar dejjem jinkwetaw laħa tweġġa'. Kif tistgħu timmaġinaw waqt spettaklu ta' sfin jiġri x'jiġri l-ispettaklu jrid jaqpa' dej, ġifieri żeffina jridu jibqgħu jisfnu. Però għal Defni li ma kienet l-ar sitwazzjoni fuq il-palk u xorta waħda kellha teqpa' tisfen. Insiru nafu minn ftit oħra x'il-Defna ħaniltaqgħu magħha minn ftit ta' sekondi oħra. Prime time ħajbdissa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Is-sara tat-tajba nilqakom għal prime time illum jibda l-weekend min jaf kemm minnkom ikunu qegħdin jistennew il-weekend biex ikollhom naqra iktar ħin f'idejhom. Dan il-weekend tiċċelebra l-birthday Dolly Parton tagħlaq 77 sena biex inkun preċiż għalqet il-birthday il-bieraħ, però apparentement għandha xi parti kbir ħafna organizzata għal dan il-weekend. Taċċaj ta' xi marċavejx invit. Wasal il-ħin biex inlaqakom mal-mistiedna tiegħi, żeffina u koreografa. Il-kulur favorit tagħha huwa l-iswed u twildet taħt l-istilla ta' Aries. Nilqa' miegħi lil Defni Gatt. Hello Defni. Hello, Owen. All right, tajba. Tajba. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Nel, waslet Defni. Hello, Nel. Bħalissa jkun il-ħin li torqod. Ġifieri ma torux ħafna. Rajta? Ma tantx tidilha torqod. Le, ma tikdimx dik, ma teħdimx dik. Ma bil-Malti jgħidu kell-priqet. La tqajmux. Tortijaj kienet. Defni għandu bżonn ftit dettalji biex nirreġistraka. Issa kun jom. Defni Gatt. Defni Gatt. Data ta' twelid. 12/4/1988. Ġifieri inti tiġi Aries. Eżatt, ekku. Jgħidu normalment Aries huma nisa personalità b'saħħitha ħafna. Alpha females jgħidulhom. Naħsebta. U kull fejn imorru jimlew kull imkien b'enerġija pożittiva. Mela vera. Taqbel? Naqbel. Fejn tinwilda Def? Il-Pjetà. Pjetà, residenti? Bħalissa Marsa Scala. Marsa Scala, professjoni? Żeffina u koreografa. Żeffina u koreografa. Defni, tad-dar qaluli li meta kont tfal ma kontx tarak tisfen? Le. Fil-fatt meta kont tifla kont sportiva ħafna, kont inħobb nilab ħafna l-futbol. U dejjem jinkwetaw li ħatweġġa. U l-mami eżatt dejjem għada sellum il-ġurnata ta' tinkweta li ħanweġġa l-mami. Però mbagħad il-mami ddeċidiet li kienet biex taħodni lesin ta' sfin. Mill-ewwel aċċettajt imma kont jew konċettika. Iva ta'. Mill-ewwel aċċettajt. Qed ħan nipprova sfin ukoll mela xi kont nilab in-netball, kont nilab il-futbol. Niġri mbur l-athletics, ġifir kon għamil bażikament kważi kollox. U għettal fejle. U mort l-ewwel lezzjoni tiegħi ta' sfin. U ta' tfal li kont, l-ewwel lezzjoni ta' sfin, l-ewwel spettaklu li kelkom. Mill-ewwel ħassejt li hija l-ħaġa tiegħek? Ija, ħadd pjaċir kont. Ma ifhimni dak iż-żmien ma kontx ħsibt li ħanibqa' nisfen sallum il-ġurnata sa 34 sena, però hija kont ħadd pjaċir. U kont bqajt nisfen, fil-fatta nisfen sallum il-ġurnata. Defni għal-konversazzjoni tagħna llum ħanużaw apparat sofistikat ħafna. Qiegħed quddiemek. Ajma mela. Dawk il-buttuni kull darba li tafasom ħajjitilqu filmati fuq l-screens tagħna li dawn il-filmati mbagħad ovvjament ħajinstigaw konverzazzjoni bejnietna għax kull kelma li ħanaraw kollha għandhom tifsira partikolari jew nkella ħajwasluna għal esperjenza partikolari. Ftemna. Ħanħalli fidejk biex tafas. Mela naħseb ħanibda b'tan-nofs, ta'? Ħanħalli fidejk jiena. Mela ħanibda b'tan-nofs. Tlaqna. Prestazzjoni dik li bl-Ingliż jgħidula performance.
Mela, ovvjament kull performance hija importanti u qabel kull performance aħna tibdew billi nagħmlu daqsxejn ta' warm-up. Iġbiri, wara l-kwinti qabel show, x'ikun hemm għaddej? Eżin, ovvjament kulħadd jagħmel il-make-up, jilbes il-kostum, intom iż-żeffina fiżikament kif tippreparaw? Mela, l-ewwel nibdew billi nagħmlu daqsxejn warm-up tajjeb. U mbagħad immorru nbidlu l-kostum normalment. Wara li nbidlu l-kostum, noħorġu nagħmlu l-aħħar daqsxejn warm-up. Aħna ovvjament bħala għalliema, meta jkollna l-istudenti magħna, we hype up the students before they go on stage. Qabel titla' fuq il-palka, teqpa' soċjevoli jew l-eċitament jirkbek? Ara, eċitata nkun dejjem jien, ġifieri mhux għax ili nisfen l-eċitament telaq, anzi, għadni nkun eċitata. Illum il-ġurnata kważi kważi għadni nkun eċitata aktar minn qabel. Għaliex imma? Għax meta kont nisfen jiena, kont eżin I was the dancer, kont nkun nieħuħsib li koreografija nafa sewwa, nieħuħsib tiegħi innifsi u kont nitla on stage nagħmel biċċa xogħol tiegħi. Illum il-ġurnata ovvjament li l-iskola hija tiegħi inkun moħħni fl-istudenti, moħħni f'x'qed nagħmel jiena. Allura issa l-eċitament iżu żdied. U l-istudenti jindunaw li tkun eċitata jew le? Nipprova ma norihomx. Biex ma naffettwax lilhom ovvjament. Tipprova żomm l-ansjetà kollha għalik biex Għalija, eżatt. tħallihom liberi kemm jista' jkun. Qed jgħiduli li wasal il-ħin biex nafsu buttun oħra. All right, tlaqna. All right? Fidejk? Tango. Ġielis fint tango? Ma tantx nieħu gost nisma' dil-kelma jgħidlek il-verità. Intom iż-żeffina waqt spettaklu jiġri x'jiġri trid teqpa' d-dejja. Ekku. Zifna tango diffiċli tinżija, partikolari li sfint. Le, ma nistax. X'ġara għalek, x'ġara? Mela, bażikament, kellna press conference, kien it-25th anniversary tal-jada. So, kienna Felix Ħalili u l-Clayton biex nisfnu din iż-żifna tango. All right? U konna jina u Clayton bażikament fin-nofs tal-kamra u madwarna kien hemm il-press. Ġurnalisti, għax tiridet tidher fuq l-aħbarijiet, ġifieri dak kien literally ħajamel promotion b'dil performance, promotion ta' show b'dil performance. U jien u Clayton ħriġna u kont libsa niftakar korset u dublet. U waqt li konna d-dejn qed nisfnu, kellna lift. Clayton kellu jdawwarni. Ġifieri pratikament kellu jollik. Kellu jdawwarni jekk imsa ma kont nagħmel backbend u jibqa' jdawwarni. U waqt li qed idawwarni dal-korset kien strapless u kif spiċċajtek landing position, spiċċajt bil-korset għaw isfel. X'għamilt? Dak il-ħin ippanikjajt, ovvjament, Clayton ġibitni leħ, olli l-korset. Kollox bħakka tajn. Mela, olli l-korset għajna nisfnu, ovvjament, u ftit wara dal-accident, nolli saqajja, kik jgħid saqajja, u tqaċċat li żarbun ukoll. Ġver mhux tal-li kellek il-korset tal-li dakin għaru Tista' timmaġina x'riklama melbina kien dik. Defni, darba konna nitkellmu fil-passat, kont qed li wara performance, wara show, ħafna drabi ssiba diffiċli biex torqod. Ija, bħabba l-adrenalina, nkun għadni eċitata, ek performance tmur tajjeb, tkun għadek happy, allura taf kif immur id-dar ma nkunx jista' norqod. Dejjem għandi dawk is-satej sakemm biex norqod. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Defni, għandi filmat tijak. Nasab ħajħodna l-ura xi 7 snin. Jekk mhux sejr żball, l-ewwel programm tiegħi fejn qatt kont mistidna fuq, fejn kont qatt żeffina fuq. Ħa naraw flimkien. Defni, dak il-body art kemm kontu domtu biex għamiltuh. Naħseb konna dom
xi 4 hours Biex penġi. biex penġina. Però l-ikbar kedda kienet. Kif morna d-dar nħassu? X'kien ġara? Saqsi l-poli l-lommi. Kemm orkot wara dal-programm. Ma setax jitlaq. Ma seta jitlaq b'xej. Ovvjament jiena xari blondu kelli dak ix-xar is-swed ara hemmhekk. Dik li għedha fuq warranti bħalissa. Eżatt, u kien kollu l-fuq hekk. Allura biex ħallej dak ix-xar l-ewwel kelli nagħmel conditioner. Biex jinżel ix-xar. Eżatt, u mbagħad rasi fis-sink u politorok. U mbagħad fix-shower jiena norok quddiem u politorok wara. Ġifieri wara dakinhar żgur li sibta diffiċli biex torqod. U dobt marqat ta' xi ħaġa hemmhekk. Defni, għamilna ħafna riċerka għallibna l-emmu għallibna law u sibna dar ritratt tiegħek li ħajnarawh minn ftit ieħor min jaf kemm it-telespettaturi ħajjejru għalik. Johnny Depp. Dak fejn tqajt miegħu. Mela Johnny Depp ara ili fissata fuq Johnny Depp jien meta kont l-iskola. Ġifieri fejn kbira. Eżatt, fejn kbira ta' Johnny Depp. U niftakar kont qed inqalleb fuq l-internet u kien hemm miktub li l-Hollywood Vampires ħajamlu tour. U jiena fittixna insomma u mort dat-tour Scotland. Biex iltqajt magħhom. Imma mbagħad kif iltqajt magħhom? Tajt VIP pass li kien jiswa ħafna flus. U inti kellek l-opportunità li tiltaqa' mal-membri kollha tal-band. Eżatt, u tħalt backstage qabel beda l-konsert, Ara ovvjament. qalbek kif bdiet tħabbat. Ħafna. Kellek x'qallek? Eżatt, mela il-meet and greet kien hemm il-membri tal-band kollha u toħdilhom bidejhom one by one u tkellimhom. U Johnny Depp inserta kien l-aħħar biex taxxa biex leċitament. Ara l-membri l-oħra kif kellimtom. Il-membri l-oħra kollha ċuk ħadtilhom bidejhom fatti kif inżilt Malta u mbagħad hija qalli Alice Cooper inti. Kif tlift l-opportunità li tieħu ritratt miegħu. Imma tant rid niltaqa' ma' Johnny Depp li għaddejthom hekk u kif rajt il-Johnny Depp ovvjament waqaf, beda jżomm li jdejja, kellim. Jgħidu l-mistaġbin kemm tħuli, veru? Tħuli ħafna. Tajtu gift żgħir ukoll, u beda jannaqni, ħadd ritratti, mela kollox, komplut. Defna, ħamorru għal-waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura ħanafsu l-buttuna li jmiss min jaf fejn ser toħodna pa' hemmhekk. Għandek imnieħrek imblukkat? Sterimar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament ipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok riħ jew sinusite. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem maqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. Total Tools, super on quality, super on price. Cordless Impact Wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger, għal prezz ta' €246. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġda qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopopom mimma ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u litteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopom mimma, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski u mimma. Soup so good, everybody wants some. St Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta, equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St Thomas Hospital. Il-ħarġiet tagħna fil-kampanja għandhom ikunu sostenibbli. Il-limita l-iskart li tipproduċi u uża kontenituri, platti u aċċessorji oħra li jistgħu jibqgħu jintużaw. Għażel li tissepara l-iskart biex eventwalment jiġi riċiklat. Evita li tieħu miegħek fil-kampanja ikel proċessat u għażel ikel naturali tal-istaġun. Bi ftit kreattività u ħsieb, il-fdalijiet tal-ikel ta' fost il-ġimgħa tista' titrasformhom fi snacks appetitużi għall-piknik tiegħek. So fresh, so new. Okay. Freedom
It's all for you. All for you. Pete Bennett. Freedom! F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time bdejna l-weekend flimkien ma' Defni Gatt li hija żeffina u koreografa lil Defni rajnija fuq l-ikbar fuq il-park tal-ikbar spettakli li għandna f'pajjiżna. Rajna ritratti ta' Defni qabel ma morna r-riklami, rajnija Titanna u Cozy ma' Johnny Depp min jaf kemm kien hemm mid-dar li bdew jgħiru għalik. Defni, wasal il-ħin biex nafsu buttuna oħra. Ħanaraw fejn toħodna. No option, l-aħħar waħda fadal. L-aħħar waħda fadal? Yes. Tlaqna. Id-Danimarka, sejra d-Danimarka. Sejra d-Danimarka. Meta sejra? Fil-25 ta' Ġunju. Għandek sfida jibsa tistendik id-Danimarka? Eżatt, ħanoħroġ daqsxejn mill-comfort zone issa darba. Ħankun qed nagħmel Hawaiian Man. Hawaiian Man hija serje ta' disċiplini sportivi differenti wara xulxin, le? Eżatt, l-ewwel tibda bis-swimming, u mbagħad titla' tagħmel il-bike, u mbagħad fl-aħħar hemm ir-running. Din hija sfida ta' stoffa, sfida li trid tipprepara ħafna għaliha. Eżatt, fil-fatt ilna nitrenjaw actually minn Settembru. Li għadda. Minn Settembru li għadda. B'mod normali din l-sfida d-durata tagħha kemm iddum bħala ħin? Mela, inti bażikament tagħmel 1.9 km swim, titla' tagħmel 90 km bike, u mbagħad wara l-bike għandek 21.1 km run. U tittamilha kollha 8.5 hours. Ġifieri il-massimu li tista' ddum huwa 8 sigħat u nofs, però għal kull disċiplina xorta jkollok limitu, le? Kollok eżatt cut-out time jgħidulu. Ġifieri jekk pereżempju swimming iddum iktar, ovvjament you will be disqualified. Mingħajr ma tin id-dettalji, f'moħħok għandek mira kemm trid iddum biex tagħmilhom kollha? Ifhimni għandi target mela għandi ħin, nipprova nagħmilha mqar taħt is-7 hours, let's say 6.5. Dik hija l-mira tiegħek. Eżatt. Issa lila qaluli tad-dar li normalment anke fawwissu inti tgor li l-baħar ikun kiesaħ, però dis-sena. Eżatt, jiena bażikament kont waħda minn dawk li biex ninżel nawm nibqa' fix-xemx, u biex ninżel kont nħoss il-baħar kiesaħ u taf kif. Issa llum il-ġurnata f'Diċembru il-coach li ovvjament il-partner tiegħi jgħid li ilbes dik il-wetsuit u nżel fl-ilma. ħammorru nawmu. Bil-bramp kollox, ġifieri filli nibża nfawwissu, filli issa pereżempju Boxing Day. Għamilna 3 km. Defni, jinnawguralek ir-ris għal din l-sfida tiegħek, irrid nisma' d-dettalji kollha la darba tgħaddi, ġifieri erġajt qiegħda mistidna hawnhekk la tgħaddi l-Hawaiian Man ħadd tiġi hawnhekk ħalli tgħidilna naqra. Will do. Awguri. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Grazzi għal Fior di Vita Baroness għalik għandna numru ta' prodotti Baroness biex għalkemm xorta waħda tkun qiegħda tikoll ikliet appetitużi, xorta waħda tkun qiegħda tikkontrolla l-ammont ta' xaħmiet. Kif ukoll grazzi għal Berokka għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffaċċa l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku, kif ukoll grazzi għal yogiti għalik għandna numru ta' tejiet biex tala il-ġurnata b'mod rilassanti m'hemm xejn nisbaħ minn naqra te tajba. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb ta' riċetti bil-fuq minn 60 riċetta kollha kemm huma tajbin, però kollha kemm huma vera healthy u vera niqsim mix-xaħmijiet, eċċetera. Ġifieri ma tħossikx guilty jekk tkun qed tikollhom. Grazzi ħafna, Defni. Thank you, inti Owen. Is-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi nawguralkom il-weekend it-tajjeb, ħanamel appuntament għal-makom għal-għada, però qabel infakkarkom li jekk għandkom kelb jew qattus id-dar, għandna kompetizzjoni għaddejja mirata għalikom. Irridu naraw il-klip ta' testakom f'ritratti bit-tema il-Karnival. Il-Karnival ta' Malta ħajirritorna minn hawn ftit tal-ġimgħa oħra, ħajirritorna bil-kbir u aħna nixtiequ niċċelebraw magħkom billi tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Tagħmlu xejn biex iddejqu l-klip ta' testakom, araw li tużaw it-teknoloġija u tużaw il-kreattività. Ir-ritratt tistgħu tibatuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi jew inkella fuq Instagram u mbonnici.tv. Ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, nawguralkom is-sera tat-tajba, grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovdu lix nilbes u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Saeter Rona.
at Continental Cars. Esprit. Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.